L-effetti tal-kimoterapija fil-kura tal-kanċer u ma varji u jistaw jinkludu ejja kbira, dar dir u fxie kazijiet pazjent ma jkun xif laħizom li kell. Imma parti dawn l-effetti komuni għal-kimoterapija, il-pazjent jawċin jiffaċċaw d-bati juhra. Dik li ridu jaqsmu l-flegu, f-temperaturi sħan ħafna fis sajf jow kessin f-xitwa jina taw dani trattament. Mikeli għaddew xarin mill appell tal-MUMN biex tittieħed azzjoni il-Ministeru Tawdex immesċi min Giovanna De Bono ħaris għarrija wahda fijant għalbis li għadu għet isir studju. Skont l-MUMN nittont tal-ist għarrija li dan l istudju seri dum snin twal biex isir. Pol Paċ, il-president tal-MUMN, jgħajt li l-Ministeru Tawdex mu għet juri impen lejn il-pazjenti għawċin. ħħġab ħalbi, kona nistennew l-Ministeru Tawdex ikun proattiv. ikun iħedġeċ biex d servizz jitla. fil fat li mjammu bis għedha b-botta, biex d servizz jitla, għal-ġit, tal pazienti għal li jete minn kanser. Pol Paċiet li l-fat li Giovanna De Bono ma rispondiċ għall-appell tal-MUMN juri li trattament tal-kimoterapija għatmu serja sal-flistar ġenerali tawdex ta' l-amministrazzjoni prezenti. L-MUMN ital fema li pal l-gvern huwa aktar disponibli lejn il-poplu tal-Libja milli lejn lawċin. Intant il-Forum Unions Maltin fisser il-situazzjoni bħala inkwetanti u appella li l-gvern biex jisma mill-appell tal-MUMN fġieħi l pazjenti li diġa għaddejjien min ħafna problemi mentali, emozjonali u